Kif intom nilqakom għal-triq tagħna ta' din il-ġimgħa kif qed taraw minn triq in-Naħla f'Ħażabbar l-isbaħ raħal f'Malta. U llum sfortunatament Daniel ma jistax ikun miegħi fil-fatt se nagħmel l-ewwel triq tagħna waħdi hekk komdu. Balla jkmini. Dażzik dażnażan. Jaq. Zunzana. Jien Naħla u Zunzana u Naħla m'għandhom xejn x'jaqsmu ma' xulxin. U fil-fatt illum it-triq tagħna ħajkun fuq triq in-Naħla. All right, okay. Mela, morru nistaqsu lin-nies kemm jafu dwarkom in-naħal. Tlaqna? Triq in-Naħla. Ta' fejna? Naħed ta' xajra. Ma nafx qalb-talbi. Jew in-naħed għax waħda mill-ġodda daw. Ma nafx, ma nafx. Isma' u inti in-naħal imma taf xi ħaġa fuqhom. Naf li nikżu. Eżempju r-Reġina, n-Naħla Reġina, taf x'tagħmel? Salqat lil-buba. Ir-Reġina xogħla u biss illi tbit il-bajt. Di tant importanti li laqqas biss ma tikoli imma jitimgħuha u l-ħaddiema il-ħin kollu jnatfu fiha. Bħala daqs ir-Reġina hija l-ikbar meta tikkompara mal-naħa l-oħra u mal-irġiel. Issa, fatt interessanti hu il-Reġina meta jasal l-żmien u tibda tikber biex toħroġ għal vjaġġ biex titammar, toħroġ minn ġo xhieda, tmur titammar bejn wieħed u joħloq ma' 20 partner u mbagħad meta tkun mimlija biżżejjed tidħol fix-xhieda u tibqa' hemmhekk għal ħajjita kollha sakemm ma jinħala xejn. U tagħmel ħajjita kollha tbit mal-1500 bajda kuljum. Inti fehem fin-naħal? Għandina idea. In-naħlu raġel, x'jagħmel ir-raġel tan-naħal? Mhux ir-roġel, mhux ir-Reġina dik. Le, Reġina, r-raġel. Biex jammarhom. Mhux hekk eżatt, imma in-naħal irġiel xogħolhom huwa biss illi jagħmlu lil xi reġina biex ikunu qed ixerdu il-ġins tagħhom. Tajjeb illi ngħidu illi l-irġiel m'għandhomx xewka imma għandhom għajnihom kbar. U għandhom għajnihom kbar biex ikunu jistgħu jaraw lir-reġina biex jagħmluha. Fatt interessanti u ftit inkwetanti illi meta r-reġina tmur ma' naħlu din tiġibidlu l-parti tiegħu bis-sinsla ta' daru b'kollox. U wara ftit imut. X'taħdem int, x'tagħmel? Hawnhekk. Hawnhekk, ġol-ħanut. U affarijiet tan-naħal m'għandekx. Le. Mela nsaqsik waħda. In-naħla ħaddiema bħalek, x'tagħmel? Iddur fuq l-asel jinnaf. Dur fuq l-asel. Tamel l-asel, iddur fuq il-fjuri u tamel l-asel. Mela skondi tagħmel l-asel, issa naraw. Hemm diversi xogħlijiet tan-naħal ħaddiema u jinbidel anke skont l-età tan-naħla. Ovvjament jibdew billi jagħmlu affarijiet fix-xhieda innifisha. Jibdew billi innatfu x-xhieda, jieħdu ħsieb ir-reġina billi jitimgħuha u anke jnatfuha, jitimgħu iż-żgħar u jipproduċu wkoll ix-xama, illi x-xama isservi biex jibnu l-istruttura tax-xhieda. In-naħla tal-ġar, kif tkun? Ma nafx, Ma ma tafx. nafx idea. Ma x'taħseb li tagħmel in-naħla li ġġu? Mux għamil l-asel. Nie tal-ġar. Tal-ġar jista' jkun. Inti għaxda tal-gass ikunu jifmu. Fin-naħal tifhem? Le, fil-gass nifhem jien. Fil-gass, hemm naħla bħalek, eżatt. Ejja, Dejjem iġġor. dejjem iġġor. Xogħol importanti huwa tan-naħal ta' trasport jew tal-ġar il daw imorru u jiġu, iġibu il-pollen u n-nektar minn pjanti, ħxejjex, siġar, frott u ħafna iktar. Meta dan jagħmlu hekk jagħmlu dak il-proċess li jsejjaħ ta' pollinazzjoni li titkattar in-natura permezz tiegħu. Issa tajjeb li ngħidu li dawn huma l-aktar fil-periklu. Għaliex? Għax iħabbtu irwieħhom ma' ħafna affarijiet fosthom in-nies bħal sander, il-pestiċidi, l-elementi naturali, it-temp u ħafna iktar. Isma, naħal, ġieli kellkom x'taqsmu man-naħal. Insomma, ġili rajt jien naħal ma għatman. Kontu tafu li hemm naħal li huma deffina. Deffina kif jistaj? Xieħdu. Xieħdu maħom. Le, ikunu deffina, ġvida xogħolhom, mhux jagħmlu lase, jisfnu biss. Kont taf? Le. U n-naħal tal-production x'taħseb li jagħmlu n-naħal tal-production? Xema,
Sanara. Ejwa, dak ejwa. Mela, ġid kbir. għaliex? Għax jaqqax dak il-ħasel, ħfeħ ħafna vitamini tajbin. U aħna noħduhulhom, Le, għal-maralak għedin. Għax kont sonajd dak waħda reġet l-ura. Tħobb nadda fil. Tritu ma tix naddaf trejt. Issa hemm naħal illi daw xogħolhom jinatfu. Ma jinna ma nfix fil-naħal. Ma tifix fin mela raħ tada, ara triq tagħna fuq in-naħal li titgħallem tajjeb. Umbat hemm dawk tal-production illi tal-ġar jagħtuhom il-materjal, il-pollen u nektar u dawn jagħmlu ħfasel illi iservi biex jitimgħu ix-xhieda kollha. Ħalli imbagħad in-nies joħdu minnu wkoll. Il-naħal ħaddiema tal-assa illi dawn xogħolhom hu biss illi ma jidħlux barranin fix-xhieda tagħhom. Anke naħal minn xhieda oħra ta'. Xogħol ieħor importanti u tan-naħal deffina illi jridu jżommu x-xhieda nativa anke mill-mejtin. Allura meta tmut xi naħla daw jaqbduha, joħorġuha mit-toqba tagħha mix-xhieda u jitilqu kemm jista' jkun kemm ittihom is-saħħa l-bot. Ħalli bekk ma tinxteritx xi marda fix-xhieda. U issa Sander, ħanurik ftit il-familja tiegħi. Mela kif qed taraw jiena hija preparat biex minn hawn ftit ieħor noħorġu il-kaxex jew niftħu l-kaxex kif jgħidu. Hawn xi tnejn tlieta tiduru miegħi x'jagħmlu l-ewwel kien daw jimbuttawku. Imbuttaw? Jisom Jagħtu ishom daqqiet biex ovvjament tersaq il-bot mill-bejta. Tajjeb?